the power of my spirit will free you from all fear. In the hour of your deepest need, you'll find that I am near. I am here, and I will be a ring of fire around you, and I will be the glory in your midst, and the power of my presence will bring you to your knees, and I will lift you up again, for I'm the God who sees. And then from the line of David, finally, Jesus, the Messiah, the Anointed One, Yeshua, the Christ, born in the same house of bread to be the bread of life in the town of Bethlehem. And he would grow, and he would be called the Son of God. He would be called Emmanuel, God with us. And he would heal, and he would reveal. And then he had an encounter with a woman named Mary of Magdala, who was plagued by demons, tormented by evil spirits. And Jesus set her free. And Mary followed him. She listened at his feet. She served him, and she loved him. Oh, how she loved him. But then she watched as they nailed him to the cross, and as they placed his body in the tomb. In that moment, her hope died. It died. She's crying in the garden. She's broken in despair. She's searching for her Savior, but his body isn't there. Then he says, Mary. Glory, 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 hallelujah. I will be the glory in your midst, and every knee will bow to me, and every tongue confess. Yes, all the world will worship me in all my holiness.
Nixtieq pubblikament nirringrazzja lil waħda mill-oħt hawnhekk illi batitli dak il-video kien rigala għall birthday tiegħi u qalt li inti tbirikna tant b'songs sbieħ u fil-ġurnata tal-snin qalt li nixtieq inbirkek b'song sabiħa. U xirrajta tant oġbitni li jiena ma nistax inżomma li vera. Alla li jara kollox kien ma dawk kollha illi semmejna u se nixtarruhom se nitlu aktar fid-dettall. Però jekk qed tistennew l-istorja li nħobb li ngħaddilkom hawnhi l-istorja tal-lum. Hija testimonjanza. Testimonjanza ta' wieħed raġel li kien mill-Palestina. U dan ir-raġel kien jgħix fl-Amerika ma' familtu. Missieru kien Musulman. U missieru xtaqu ħafna li jitgħallem ir-reliġjon Musulmana. U meta tfarfar mhux ħażin, batu Iżrael. U qallu hemmhekk hemm il-lezzjonijiet tista' titgħallem sewwa il-Koran ħalli insaħħek u nimxu l-qudiem fir-reliġjon li aħna tallimna. Dan għamel bħalma qallu missieru mar Iżrael u meta kien qiegħed Iżrael beda jara ħafna affarijiet madwaru li huma assoċjati mal-Kristjaneżmu. Fejn twilet il-mulej Ġesu, fejn issalla palina, il-qabar fejn qam l-imwiet, u naturalment dan ir-raġel kien sema bil-Kristjaneżmu minħabba l-fatt li hu kien jgħix l-Amerika u ġieli sema xi Kristjani jitkellmu. Però dejjem baqa' miexi fir-reliġjon li huwa tallem u kien imdorri. Mela darba minnhom kif kien qiegħed Iżrael u kienet jitgħallem il-lezzjonijiet tal-Koran, tinsewx, ġew ħabtulu tnejn min nies kienu evanġelisti Kristjani. Daħħalhom għandu u qatt jisma' bi kwiet dak li kellhom x'jgħidulu. U beda jgħid kosu, kif naf jien li r-reliġjon tiegħi hija bil-fors dik li trabbejt ir-realtà. U meta stidnuh dawn l-aħwa tagħna Kristjani biex imur knisja Kristjana ġewwa Iżrael, iddeċieda l-kurżità li jmur. U libes b'mod li ma jarfu ħadd, għax beża, naturalment ir-reliġjon tagħhom tafu, li tajt li l-Kristjan huwa infidel u beża li joqtluh, beża b'mod li ma jintarafx għax kienu jafuh u mar f'din il-Knisja Kristjana. Kif marem u bdew jarhom ifaħru lil mulej Ġesu u jkantaw, għal-bidu beda jgħid x'taħwit, daw x'qed jagħmlu, il-kantaw u jfaħru l-mulej, jien m'għandix Alla tiegħi nagħmel nżebbeġ bħalma ovvjament hemm ir-rużarju għandhom ukoll tagħhom. Le, għalta mhux qed iħossni komdu, għal jiena wara kollox nitlob 5 darbit kuljum u minn kollox. U kif kien se jitlaq? Xi ħaġa qaltlu titlaqx, ibqem. U ħass xi ħaġa li mhijiex tas-soltu, però prova jinjora. U mar id-dar. X'immar id-dar raqat kellu ħolma. F'din il-ħolma derlu id-dawl, dak li hu sejjaħlu id-dawl li kien il-mulej Ġesu. U f'din il-ħolma u stess saqsa lil din l-entità Alla tagħna l-mulej Ġesu. Allum ma skużi ta' kif tridni nemmen fik? Meta jien ħlif ġlied meta kont żgħir ma rajtx fil-Palestina li huwa pajjiżi mal-Iżrael li huwa l-poplu tiegħek. Minu tajjeb, il-poplu tiegħi jew il-poplu tiegħek? Għax għalija il-poplu tiegħek Iżrael huwa l-għadu tiegħi. Kien imħawwat l-aħwa. U Ġesu fil-ħolma dejjem tbissimlu u qallu Iżajja, nixtieqkom tiftħu hemmhekk, please. Morru fil-ktieb ta' Iżajja 22. U Iżajja
65. Dak fil-ħodu realizza li kienet ħolma, pero qal Iżajija x'inhu? Mar jikkonsulta lil dawn it-tnejn min-nies illi kienu bdew jevanġelizzawlu isem ta' Kristu u qallhom kelli ħolma stramba. Qallhom għax din il-ħolma din l-entità li tissejjaħ Ġesu Kristu tbislitli u tatni Iżajija 22. Dawn l-aħwa qalulu illi fil-ktieb tal-Bibja tagħna għandna l-ktieb ta' Iżajija. U tinsiex li dan ir-raġel kien imħawat għax kull ma jiftakar meta kien żgħir il-ġlied fuq il-bejt għax kien jarafu minn fuq il-bejt ta' fejn kien jgħixu meta kien għadu żgħir għax meta kien għadu żgħir ħafna kien jgħix il-Palestina u mbagħad emigraw ġewwa l-Amerika. U dawn l-aħwa Kristjani bdew jaqrawlu Iżajija 22 li tajt hekk. X'jiġralek issa biex tlajt kollok kemm int fuq il-bejt? Int li kont mimli għajjat, belt ferriħa. Il-maqtulin tiegħi ma nqatlux bix-xabla, lanqas mietu fil-battalja. Il-kapijiet tiegħek ħarbu l-kol f'daqqa, ħarbu l-bot. Il-qalbina tiegħek inqabdu wkoll f'salt bla mang ġibdu l-qaws, inqabdu il-sira u għalhekk jienet warbu ħarskom minni ħanibki bl-imrar li għandi. Alla hawnhekk qed jurina illi jħoss għall-poplu. Palma ħass dak it-tifel meta kien jara l-gwerra, meta kien jara l-ġlied. U għal darba fil-ħajja tiegħu dan il-raġel qal mela Ġesu l-Ispirtu talla bħali għandu diqa meta jara l-gwerer u l-pajjiżi jiġġieldu. Mhijiex kwestjoni tal-poplu tiegħu u kwestjoni tal-poplu tiegħi. Il-mulej għandu qalb. U biex tani b'mod sopranaturali din l-iskrittura Iżajija 22 li aħna maħniex soltu li nismaw għal-aħwa, sinjal illi qed jgħidli u jarani u jafni personali għax il-mulej ikellimna b'mod personali. Kif rajna anka fil-video kif kellem il-mara prostituta kienet. Imma meta skopriet il-mulej ġiet viċin tiegħu u baqgħet miegħu sal-aħħar net. Anka sal-qabar marret ħdeħ. U l-moment li kienet tibki u tibki għax ħadula l-sida minkejja li kella ħajja fil-passat tal-biża. Imma kienet arfas biżejjed biex timxi warajh. Il-mulej għajtila bisima. U l-moment li għajtila bisima, Marjam, kienet il-moment li arfet li kien sida Ġesu Kristu. L-iskrittura tal-limna naturalment fit-Testament il-ġdid, illi anke xi ħadd li kien jagħmilha miegħu bħal Madalena ta' kuljum wara li saret tafu. Marfitux għax meta derilha Sidna Ġesu Kristu meta marret biex titfalu xi żejt dejn il-qabar, ħasbitu l-ġardinar. Imma l-mulej li hu Alla li jara kollox, li jaf l-ambjent tagħna, li jaf il-background tagħna, min xiex ngħaddu, ikellimna personali. Lilek jgħidlek bismek u jgħidlek Mari, jgħidlek Ġozett, jgħidlek Mario, jgħidlek Su, hawn jien. U tantu minnu li meta tilkom morru fi Iżajija 65 li hija skrittura oħra li f'din il-ħolma tagħ il-mulej lil dan ir-raġel li ma kienx jafu assolutament naraw dal-kliem. Ismaw, Iżajija 65, mhux kliem tas-soltu, imma għandna bżonn nitilgħu f'livell dejjem aktar il fuq biex nissaħħu nitalmu minnu l-mulej. Iżajija 65, il-profeta Iżajija kien ħabbar ħafna affarijiet fuq il-mulej. Jgħid hekk, kont lest, isimgħu, isem Alla. Kont lest li jsibuni dawk li ma staqsewx għalija.
Kemm hawn nies li ma jistaqsux għall-mulej, kemm hawn nies li ma jafux, kemm hawn nies li mhumiex Kristjani. Kemm hawn nies li jaħsbu li huma Kristjani u ma jafux. Kemm hawn nies ta' reliġjonijiet oħra nista' nsemmihom kollha li qatt ma jsaqsuh xejn u qatt ma jitolbuh. Isma'ha. Kont lest li jsibuni dawk li ma staqsewx għalija. Kont lest li jsibuni dawk li ma ffiċċewnix. Jienet, hawn jien, mela l-mulej jiġri wara l-poplu li ma jafux. Jidirlu bħolma, jidirlu b'mod naturali, jagħmel xi ħaġa sopranaturali għax fil-ħnina tiegħu jixtieq li kulħadd isir jafu, ħalli ħadd ma jkollu skuża. Ara x'qal Iżajija jgħid il-mulej, hawn jien li l-poplu li bismi ma sejjaħlix. Qed nitkellmu għad-dinja kollha, mhux għal dawk li jitolbu l-Kristu. Naqra ftit bl-Ingliż. Għaliex għal darba ħassejta li bl-Ingliż qiegħda ċara ħafna iktar. U tajt hekk. The Lord says, I made myself known to people who were not looking for me. I was found, jiena ġejt misjub, by those who were not asking me for help. Mhux dawk li huma Kristjani issa, dinja. I spoke to a nation that was not praying to me. Tkellimt ma' nazzjoni, jista' jkunu Musulmani, jista' jkunu Buddisti, li ma jarfunix. And I said to them, here I am, God. It-tieni verse, all day long, I stood ready to accept the people who turned against me. But the way they continue to live is not good. They do anything they want to do. Right in front of me, they continue to do things that make me angry. Fil-ħnina talla l-mulejet jgħidilna, illum ġejt hawnhekk qudiemkom biex narraf ismi lilkom li ma ssejħulix, lilkom li ma tafunix, u li jekk tafuni jien insejħilkom bisimkom. Meta hi l-aħħar darba li smajt li l-mulej jgħajatlek bismek? Għax huwa l-mument li l-mulej jgħajatlek bismek li hu l-mument li inti taraf li hu jafek personali. Li hu qiegħed miegħek il-ħin kollu. Illi hu jimxi miegħek kull step ta' ħajtek. Jara meta qed tagħmel it-tajjeb u jara meta inti qed bikmu u qed bikih. Allura ejjew nieqfu l-aħwa, ngħidulu int fejn int? Mulej, kif mhux qed tismani? Ejjew nieqfu nagħmlu bħan-nies tad-dinja li ma jafuhx u nemmnu l-kelma talla li tgħidilna li hu l-fortizza tagħna, li tgħidilna li jkun magħna fid-dwejjaq tagħna, li tgħidilna li hu l-ħabib tagħna. Mela jista' ikun ħabib u ma jkunx jaf inti x'għaddejja minnu. Mhux ma' ħabib jew ħabiba tiftaħ qalbek. Jekk hija din il-kelma hija sempliċiment imqara l-wieħed li qed jismani fuq il-YouTube jew għal waħda li qiegħda hawnhekk li saqsiet daw id-domandi u qaltlu mulej int insejtni lili. Int fejn int? Il-mulej li lek qed jgħidlek int taħseb li jien insejtek. Jekk jiena Alla li nara kollox u nara minn xi xaddej u għaddejja għafda fija. Għax jien nuri li l-nifsi u nsejjaħ anka lil dawk il-popli li ma jafunix u ma jsejħulix. Aħseb wara lilek li qed issejjaħ li qed tgħidlu mulej Ġesu fejn int għax mhux qed narak, m'intix qiegħed miegħi mhux qed inħossok. U l-mulej jgħidlek iftaħ il-kelma tiegħi. Għax il-moment li tiftaħ il-kelma tiegħi jien tkun taf li jien qiegħed miegħek u jien ma nħallikomx il-tiema. Għax hekk għalinna l-mulej, danna ta' fuq dan id-diskors. Imma rridu kultant nisimgħuh over and over again. Kemm il-darba għalinna, anke l-apostli ħallejtilkom l-ispirtu tiegħi, l-ispirtu ta' verità, l-ispirtu li d-dinja ma tarfux mintom ta' fuq jekk araftuni. U jekk inti għadek qed tistaqsi d-domanda fejn int, sinjal li għadek ma raftux. Sinjal li l-ispirtu tal-għadu mhux qiegħed fik biex inti
tħoss anke fin-natural il-preżenza tal-Ispirtu tal-Alla. Emmnuni ngħidilkom, ma rrid nimpressjona l-ħadd. Jgħidu li jridu min qed jismani minn barra. Imma llum, hekk kif qomt, kont għadni fis-sodda, kont għadni noħlom, kif niftaħ għajnejja, eżatt kif niftaħ għajnejja fuq is-sodda, nisma' l-Ispirtu tal-Alla jsejjaħli u jgħidli, slim għalik, islim għalikom għall-familja kollha, islim u l-paċi lill-familja. U dak il-ħin xi smajt islim u l-paċi lill-familja. Għamlet ċerta sens meta l-mulej jgħidilna jien ġejt fid-dinja biex nagħtikom il-paċi, dik il-paċi li fid-dinja ma teżistix. U tafu xi ħlomt. Tafu xi ħlomt. L-aħwa, kont qiegħda id-dar fil-ħolma. U ħabtu li 3 irġiel li ma nafhomx. U xinftaħt il-bib qalu li smajna li hawnhekk għandkom ikel tajjeb ħafna. Smajna li hawnhekk titimaw lil min għandu l-ġuħ. Aħna għandna l-ġuħ u rridu niġu mitmuwa. Ftaħtilhom il-bib, poġġew bil-qiegħda dejjem fil-ħolma. U bdejt niftaħ il-cupboards u niftaħ il-fridġ u beda joħroġ kull biċċa laħam ħoxna daqshekk u kull steak amazing kemm kien tajjeb, bdew jieklu u jieklu u jieklu u jiena nħares lehom u nieħu pjaċir narhom jieklu l-aħwa. U mbagħad ħarixtilhom id-deżerta, qed narani noħorġilhom il-muffins u noħorġilhom ħafna aktar ħelu. Tant kelli ħelu fidi illi laqqas idejja kienu biżżejjed biex I surround dak il-ħelu u poġġejtilhom id-deżerta fuq il-mejda u jieklu u jieklu u jieklu u xebaw u ma felħux iżjed jieklu. U l-mulej ħassejtu jgħid li xinftaħ tajnejja islim għalikom, islim u l-paċi lil dil-familja. Amazing! Jekk għadkom ma fimtuwiex il-ħolma. Jina nemmen li dawk 3 persuni jirrappreżentaw in-nies, il-poplu li għandu l-ġuħ għal-kelma tal-Alla. U li min irid jismaħ għal-kelma tal-Alla għandna abbundanza tal-aħam tal-kelma tal-Alla. U min irid jismaħħa l-kelma tal-Alla jaf li għandu wkoll id-diżerta għax il-kelma tal-Alla hija ħelwa. Il-kelma tal-Alla tgħidilna hawnhekk il-ħlewwa tal-kelma. U għalhekk jekk aħna nisimgħu din il-ħlewwa ta' kelma, ejja ma nibqgħux iżjed ngħidu għandi l-ġuħ, se tħallini bil-ġuħ. Għax jekk trid hawn fejn tmur biex tiekol. Għax il-mulej jgħidlek jien nara kollox, jien qiegħed miegħek, jien nur in-nifsi li dawk li ma jsejħulix aħseb wara lilek li sejjaħli. Aħseb wara lilek li sejjaħli, x'nagħmel jien fil-ħajja tiegħek. L-aħwa, il-mulej ħobna ħafna. Il-mulej ħobna ħafna iżjed milli dan naqra ta' moħħ jista' jaħseb. U l-mulej huwa leali lej dawk illi jżommu il-liġijiet tiegħu u li jżommu id-digriti tiegħu. Għaliex qed ngħidilkom hekk l-aħwa. Intom smajtu bħali fil-iskrin meta rajna din il-kanzunetta li wieħed minn dawk il-persuni li kien solitarju waħdu kien David li kien sempliċiment raj u xejn iżjed waħdu fid-deżert. U l-kelma tal-Alla tajdinna wkoll, se naqra ħafna skritturi, ma lissa nkellimkom naqra ġenerali, tajdinna wkoll li l-mulej ra qalb David u ra li kellu qalbu għal-mulej. U lekk il-mulej juri li l-nifsu lil dawk li ma jafuħx xaseb wara l-xaħat li għandu qalbu għal-mulej. U tafu għal-istorja. Tafu x'għamillu l-David. Tafu li tellaw f'livell li sultan ta' Izrael għal ħafna snin u kellu omor twil. Għax il-mulej ekk wedna li min iżomm id-digriti u l-liġijiet tiegħu ekk kollu daw il-barkiet jolleħ u lilek ukoll. Inti jekk għandek qalb vera għal-mulej, iqaf għamel ix-xogħol tax-xitan, iqaf saqsi. Fejn hu l-mulej? Melansini.
iqaf saqsihom, ħalli tħalli l-mulej jaħdem. Għax tiblukkaħ. Mentri meta l-mulej jara li inti tibqa bil-fiduċja fih. Anka meta ċirkostanzi u maħżina bħalma kienu anka ta' David, waħdu, ma jafu ħadd. Sempliċiment shepherd boy jirannaċ x'tista' tagħmel xogħol aktar miżeru, solitarju, aktar milli tirannaċ. Persuna li llum il-ġurnata jaf bih id-dinja kollha. Għax il-mod kif saltan b'mod u ħanaraw li l-mulej kien kuntent ħafna bih għalkemm għamel l-iżbalji tiegħu. Għalhekk aħna ma nistgħux nibbażaw fuq il-bniedem. Nistgħu nibbażaw biss fuq Ġesu Kristu u fuq Alla. Għaliex David kif tafu intom dineb ukoll. Però minħabba li hu kellu indiema propja u indiema veru, il-mulej ħafirlu u tellaw sultan ta' pajjiż. U għalhekk jekk inti bħalissa tajt imma tafal fej Alla ħallini, tafal lix Alla nsini għax jiena dnibt. Għax jiena għamilt ħafna dnubiet u ngħidlek ej, ma tafx inti tajt. Għax il-mulej qatt ma kien kontra l-midneb. Imma l-mulej dejjem qalilna indem mid-dnub tiegħek u jien naħfirlek u jien nolejk. U għadek ma tafux il-mulej tagħna kif jista' fil-ħajja tiegħek ibiddillek iċ-ċirkostanzi u x'jista' jagħmel minnek. Imma llum il-mulej qed jgħidlek iqaf, iddubita fija. Iqaf għajdli inti nsejtni. Għax jien ma nkun nista' nagħmel xejn torbotni idejja. Laħwa ftit ilu hawnhekk kien hawn persuna, mis-se nsemmiha bisimha, persuna li nħobba u nirrispetta. U l-istess ħaġa l-mulej ukoll, u jekk qed jisma'na minn YouTube ma tngħid xejn ħażin. U kien hawnhekk fostna jaqbes u jdur. U jkanta halleluja, halleluja, affarijiet sbieħ, praise be to Yahweh, praise be to God. U mbagħad f'daqqa waħda smajtu jgedwet waħdu warajja, jista' jkun semgħu il-Knisja u qal issa tnajjat halleluja, immis nimmur l-infern wara dal-halleluja kollha. U jien smajtu ċar. Għatlun bis-serjetà. Għatlu mela ma tafx li aħna salvati bil-grazzja u mhux b'emelna. Kif qed tiffoka fuqek innifsek issa? Taf x'għatlu dal-persuna? Għatlu kieku kellu jkun hawn Kristu bħalissa taf fejn ipoġġi. Fej qalli? Fej? Għatlu ħdejk. Għatlu għax Kristu ma ġiex għal min jaf kollox. Kristu ma ġiex għal dawk li huma gradwati biss. Kristu ma ġiex għal dawk li jafu ħafna u l-iskrittura blament. Imma Kristu ġi għal min kien imxajtan biex jeħilsu mix-xitan. Kristu ġi għal mara prostituta kif rajna hemmhekk biex jeħlisa minn dak it-toqol kbir li kellha. Il-Madalena narġa' nsemmilkom lila kienet mara illi fitxet l-imħabba fl-irġiel. Kienet tmur minn raġel għall-ieħor biex anka taqla lejxin tagħha. Kienet iddisprata. La kellha flus u laqas kellha mħabba. Kull ma riedet bħal ħaddieħor hija li tħobb u tiġi maħbuba. Imma ma sabitux da fid-dinja. U għalhekk taffeċ u taffeċ fil-prostituzzjoni u fil-ħażen tagħha stess. Imma meta ntaqat ma' Kristu narġa' ngħidilkom. Id-differenza rata kienet taf li hu biss it-triq, kienet taf li hu biss l-imħabba u li ħadd ma jmur għand il-missier ħlief permezz tiegħu. U meta ltaqat miegħu taf u x'għamlet ma ħallitu qatt. U għalhekk l-aħwa llum ngħidilkom, tħallu qatt. Tibdewx tajjeb u tispiċċaw ħażin. Tibdewx bil-feraħ halleluja. Mbagħad ħallu li x-xitan iġibilkom dak id-dubju miss nimmur l-infern. Jekk inti taħseb hekk l-aħwa, qed tifoka fuqek innifsek. Ix-xitan qed jerġa' jwaqqak fil-livell uman karnali tiegħek. Li qed terġa' inti taħseb bil-moħħ karawetta tiegħi ta' bniedem. Ara x'jamlinna l-għadu, biex dik l-alleluja kollha u b'dak il-ferħ kollu li beda jgħajjad dak il-ħin wara id-dinti. F'daqqa waħda nara hekk. Isu kokun.
Mis nimmur l-infern wara dal-alleluja kollha. Ħarist leħ. Anzi, ma konx ħanipritka jien dikinhar, għax kieku wara x'kien jagħmilli, kif mill-alleluja konna ninżlu hemm isfel, għax seta' l-għadu ġab lid-dubju lili wkoll kux għall-infern. Speċjalment meta San Pawl jgħidilna u jgħid u nitlob l-Alla li ma nkunx jien li nintilef wara li għallimt lil dawk in-nies kollha fuq is-triq ta' salvazzjoni. U nitlob l-Alla l-istess talba li wkoll, imma x'naf li jien salvata bis-saħħa tiegħu. Il-mulej għalinna permezz ta' Pawlu, nixtieq nikkwotaħilkom din, li qal ma jidirlix li jiena naf ħafna. F'Korintin 2, jekk tridu tmorru hemmhekk, vers 2, Pawlu jgħidilna hekk, ma nippretendix li kont naf xi ħaġa fostkom, u laqqas jien ma nippretendix li naf xi ħaġa żjed minnkom. Ħlief lil Ġesu, jgħidilna l-Apostol San Pawl, u dan imsallab. Hija xi ħaġa tajba li tfittex u tħares dan l-erf li huwa l-qdusija u l-fidwa. L-aħwa, ħassejt f'qalbi li nikkompara llum l-erf ta' żewġ persuni fil-kelma. Waħda minnhom hija Di tal-Madalena li nsemmiha b'Di Passando. Li għalkemm kienet prostituta u mara tad-dinja fid-dinja, kienet għarfas biżejjed li għarfet it-triq. U għalhekk ħadd m'għandu jiġġudika. U ħadd m'għandu jgħid dak ġej minn dik il-ħajja ta' dik ġiet mill-oħra għax tibqa' ċassat jekk inti salva bil-grazzja t'Alla lil min tara l-ġenna l-aħwa. Mhux dawk in-nies illi taħseb inti għax dejjem ikunu hawnhekk kull nhar terba', kull nhar ta' sibt, kull nhar ta' ħadd u li jippretendu li jafu kollox jafu l-Bibja, mhux dawk. Għax jekk jinbeġġa fihom l-orgolju il-pride, il-mulej taf li għalinna huwa oppost għal min jaħseb li hu xi ħaġa. Imma jagħti il-grazzja lillum li. Il-mulej ġie għal prostitut, ġie għal dak li kien jixrob, ġie għal dak li kien jisfen, ġie għal dak li kien tax collector jiġbor anke l-flus li ma kienux jagħmluh in-nies. Ġie għal daw kollha illi emnu fih biex isalvhom. U għalhekk l-aħwa, ejja ma niġġudikaw il-ħadd. U ejja nagħmlu dak li għamel il-mulej, immorru npoġġu bil-qiegħda ħdej dak li jintenu ħdej dak li naraw darba kultant u ngħaddulu l-Kristu. Għax hekk għalinna Alla li għandna nagħmlu. Ħanatikom testimonjanza oħra l-aħwa. Hekk ġiet illum għandha ħafna kwotazzjonijiet, ma jimpurtax inkomplu darba li ġejja. Imma sentikom testimonjanza oħra ta' wieħed raġel illi kien qiegħed ibajjat, storja veru l-aħwa. U kienet ħafna sħana barra minn Malta, l-Amerika. U la kellu fan u laqas kellu air condition. Tafu li sħana tista' toqtlok? Meta t-temperatura titla f'livell għoli li l-bniedem ma jkunx jiflaħa, li l-bniedem jista' jaqdu anke heart attack. U dan il-ħaddiem l-aħwa li kien qiegħed jaħdem hemmhekk f'dik id-dar, is-sit tad-dar u t-tifel tagħha marru jagħmlu xi qadi. Mela ħallew waħdu u f'daqqa waħda beda jħossu ħażin, bisħana, dal-ħaddiem, ma felaħx iżjed. Instabat mal-art u ntefa' għaltulu fl-art kif jgħid bil-Malti. Qalbu ċadiet u miet. Is-sit ta' din id-dar u t-tifel tagħha il-ġuvni iħoss xi ħadd jagħmillu hekk fuq spaltu. U ħares u dar-raġel qallu mur iġri d-dar għax il-ħaddim tiegħek qiegħed fit-trabil. Ma jafx min kien. Tela jiġri Alla ma għandna bżonn immorru d-dar. Xi waslu d-dar sab il-dar-raġel mejjed. Ħaduh l-isptar ma mejjed kien u mejjed baqa'. Dan ir-raġel jgħid it-testimonjanza tiegħu għax bir-resuscitation wara ċerta ħin ġie lura fid-dinja. Kien raġel il-mulej ma jafux. Kien raġel ta' xogħol, raġel ta' ħidma, raġel tal-familja, raġel li normali, ġifieri bħal ħadd ieħor, però xejn ma kien investa b'affarijiet tal-mulej.
U jgħid meta ġie lura fid-dinja li meta ġie għal ġudizzju għal bżajt għax il-mulej kellu raġun. Għala xurini l-istorja kollha ta' ħajti. U għallu jien ħlaqtek fid-dinja biex inti tkun id-dawl tad-dinja. Jien ħlaqtek fid-dinja biex inti tara f'ismi il-kreatur tiegħek. Ħalli inti tmur tajt l-oħrajn fuqi ħateħlishom min-nar tal-infern. Għallu minti lili ma sejjaħtlix. Jien għamilt minn kollox fil-ħajja tiegħi biex niġi ħdejk u biex narraf ismi kif rajna fl-iskrittura lilek. Imment lili ma tajtnix widen. Investejt fix-xogħol, investejt fil-familja, investejt fit-tibjiet. Għamilt l-affarijiet ħżina tiegħek u beda jorieħ x'għamel affarijiet ħżina tiegħu. U lili ma raftnix. U għallu inti taf li kieku kellek tmut issa u tkun l-aħħar ġurnata taf fejn hu postok. Għax ma tistax issalva jekk mhux bija jien it-triq is-salvazzjoni u l-ħajja. Qalu l-biża li kellu dan ir-raġel kienet tant kbira għalax ma stajt ngħidlu xejn. Ma stajx nirraġuna miegħu għax kont naf li kellu raġun li jġġudikani u jħodni fl-abbissi tal-infern, imma ma xtaqx immur hemm. Qalu l-unika kelma li bdejt niggranfa magħha beda jagħmlu Sinjur, tejni ċans. U bdeda jaqbad u jiggranfa mal-kelma ċans. Tejni ċans qabel ma jkun tard wisq għalija. Tini ċans, jekk jogħġbok tini ċans, żbaljajt ma raftekx, tini ċans. Għal dik kienet l-unika tama. U l-mulej fil-ħnina tiegħu intom tafu li Alla tagħna huwa merciful, però ma nistgħux nabbużaw b'dan. Għallu tajtek ħafna ċansis. Il-persuna li tab kif tajt, fuq il-spalla ta' dak il-ġuvnot tissit id-dar, kont jien, għallu l-mulej. Ma kienx raġel naturali. Jien rid neħilsek. U għalhekk għatlu mur iġri. Ħalli inti salva. Allu se narġa' nibatek lura fid-dinja. Bil-kondizzjoni li tkun id-dawl tad-dinja. Bil-kondizzjoni li ma tibqax tinvesti fl-affarijiet li f'ħajtek dejjem investejt fil-flus, fix-xogħol, f'affarijiet li ma jfissru xejn. Imma tinvesti fija, mur għallimhom, mur għajdilhom. U dan, illum il-ġurnata u evangelist u għal nejx għalek biss, għax il-ħnina talla kienet fenomenali. U kieku ma kienx verament li tani dan iċ-ċans l-unika kelma li nigran fajt maħħa illum il-ġurnata qiegħed fl-abbissi. Tmorru xem beda jgħid, tmorru xem. Għax Alla, nemnu fih u ma nemnux fih qiegħed hemm u reali. Ftitilu għattilkom li ħassejt f'qalbi. Peress li l-kelma hija fuq Alla li jara kollox. U di testimonjanza hija relevanti minħabba li Alla kienet jara kollox fil-ħajja ta' dal-individu anke jekk ma kienx jafu u riħħajtu. Mela aħna narġa' ngħidilkom m'għandniex ikollna dubju kux qed jara ħajjitna. Anzi għandna ngħixu bil-biża' ta' Alla li huwa l-bidu tal-erf. Għax tant għandna nkunu persważi li Alla qed jaranna ħajjitna li għandna nkunu attenti x'qegħdin nagħmlu. Għax Alla ħajara anke l-ħażin ta' dak li qed nagħmlu. Mhux niddubitaw kux magħna, imma jkollna konvinzjoni kif tajt il-kelma li Alla jara kollox u qiegħed magħna u għall-forzizza tagħna u għas-sur tagħna u għalhekk noqogħdu attenti u naħarbu dnub biex ma jiġix Alla rrieda l-għadu u Alla ħares qatt. Ftitilu għattilkom l-aħwa li għadni fil-bidu mamma mija, ftitilu għattilkom l-aħwa illi ser nagħmel daqsxejn ta' comparative study. Din il-kelma poġġili f'qalbi l-mulej. U ili nistudja ġimgħa, tistgħu timmaġinaw kif nista' nasara 50 minuti. Imma il-mulej li jara kollox, jara illi hemm xi wħud min-nies li mhumiex ġenwini fil-qalb. Jien saqsejtkom domanda u għattilkom jekk intom qegħdin timxu fis-sewwa, il-mulej huwa s-sur tagħkom. Għax għattilkom hekk tajt il-proverbi, right? Issa se ngħidilkom, jekk intom mintom qed timxu fis-sewwa, il-mulej qed jaraħ ukoll. Morru Ġwanni 2, vers 23.
li tajt Ġesu jaf lil kulħadd. Isma'wa kemm preċiża u ċara, prova. Waqt li kien Ġerusalem, il-mulej, għal-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel, tajjeb. Vers 24. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax hu kien jaf lil kulħadd. U vers 25 jgħid, u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess kien jaf xemm fil-bniedem. Jekk kien hemm xi ħadd fit-Testament l-Antik, apparti David, għaliex naturalment nidem, mhux għax kien perfett, li l-mulej kien kuntent bih. Kien tuni ċans, ħanispjega. Salamun. Intom tafu li Salamun kien rimnomat bħala raġel ta' erf kbir. U l-erf tawlu Alla u ħadd iżjed. Naraw li se ngħidha, mhux se naqra hawnhekk għandi l-versi kollha, ma jistax ikun għax 5 minuti oħra 9. Imma ħanajda, intom tiftakruhom dawn l-istejjer. Darba minnhom Salamun kien għadu żagħżugħ u l-mulej talbu biex isaqsih x'jixtieq minnu. U Salamun qallu jien għadni żgħir, jien għadni żagħżugħ u nitlob minn għandek li inti ttini l-erf kif jien għandi mmexxi il-poplu sewwa għax kien laħaq Sultan ta' Izrael wara li miet missieru David. Mis se nidħol fl-istorja għax kieku taf kemm domt naqra u nieħu interess u minn qabel u kif taħ il-barkiet amazing. Il-mulej dejjem iżomm il-wedit tiegħu u peress li lil David taħ il-barkiet tiegħu għax David sal-aħħar fl-aħħar net ta' ħajtu baqa' sott mal-mulej. Ta' li Salamun li jett l-ibnu li jkun ukoll is-Sultan ta' Izrael. Fil-fatt, mek ir-riċerka tgħidilna li dam jirrenja xi 38 sena xi ħaġa hekk. Meta l-mulej tal-bulerf, fl-ewwel Slaten 3 vers 10, għandna miktub li l-mulej ħagost li Salamun talab din il-ħaġa minnu u ma talabx għar-riċis, ma talabx għal-affarijiet personali. Mela, hawnhekk it-talima tagħna hi. Illi meta nitolbu, mhux ħanajdilkom ma titolbux għal affarijiet personali, per itolbu affarijiet li tafu li l-mulej irid minnkom. Itolbu biex jiżakom, itolbu biex itikom l-erf. Salamun kellu erf profond, pero insaqsikom min kellu l-erf profond l-aktar. Jekk il-kelma talla tajdinna il-biża talla u l-bidu tal-erf, il-biża talla ifisser li l-aktar erf profond li kellu huwa il-mulej. U għalkemm se nikkomparaw daqsxejn l-erf ta' Salamun mal-erf tal-mulej, noqogħdu attenti biex ma nidealizzawx il-bniedem għax ħanajdilkom x'ġara. Minkejja l-erf kollu li Salamun kellu. U dan qed ngħidilkom għax Alla kien ma' Salamun u Alla kienet jara l-ħajja kollha ta' Salamun bħalma jara l-ħajja kollha tagħna. Ejja nkomplu naqra. Mela l-erf ta' Salamun tant kien kbir li intom tafu kif għamel il-ġudizzju meta żewġ nisa illi kienu ta' triq kellhom tarbija kull wieħed u waħda mit-trabi ta' fuq din l-istorja mietet mal-lejl u waħda li hija l-om ta' min it-tarbija kienet mejta bidlet it-tarbija u bdiet tgħid li t-tarbija tal-oħra hija t-tarbija tagħha u t-tarbija tal-oħra hija l-mejta. U intom tafu li marru għal ġudizzju quddiem Salamun għax kienu jafu li Salamun kellu erf kbir u ma kienx għaref biss, kienu kol imħallef ġust. Minu l-imħallef ġust? L-iskrittura turina l-istorja ta' Salamun, il-karattru ta' Salamun kif beda jiżviluppa meta laħaq re ta' Izrael, sultan,
jixxibaħ ħafna mal-karattru tal-Alla. Għax tant kien imħallef ġust u tant kien għaref li dak iż-żmien ma kienx jeżisti DNA, ikollhom konna naqtawha malaj fil-qasib DNA toħodlu d-dem u malaj tkun taf ta' minnu t-tarbija. Ma dak iż-żmien ma kienx jeżisti. Allora kif tafu intom x'għamel Salamun? Taref li kien qabad sikkina dager sejf u qallu maqsmuh fin-nofs il-dat tifel. Aqsmuh. Għax hekk waħda tieħu nofsu u l-oħra kienu tafsu. Tieħu nofsu. Għaliex għalhekk? Għax u kien jaf, taref li kien li l-om vera sa taqbes. Min hu ommaw? Tallih kieku jaqsamlek it-tarbija tiegħek karamba. U l-om vera x'qaltlu? Irnexxielu? La, tamilla xej it-tarbija. Tiwla, preferit li t-tija ħattijħor li miex ommu u toqgħod mingħajra għax imħabba. Milli jaqtlu l-tarbija u hemmhekk u għaraf min kienet l-om vera. U xirraw, issimgħu di l-iskrittura xtajt. L-iskrittura fl-ewwel slaten 3 xtaq naqraħhom kemm m'għandix iċ-ċans, sewwa. Viċin is-16 hemm din l-istorja, imma vers 28 jgħid li wara dal-ġudizzju li għamel Salamun, Iżrael kollu sema bil-ġudizzju li kien ta' dan is-sultan u bdew jibżaw mis-sultan għax raw li fih kellu erf talla biex jagħmel il-ħaq. Tifhmu għajdu la kilma, mamma mija dak hemmu bravu, mela inxebħu din mal-biża talla għaliex għax Alla jagħmel il-ħaq. Twerru l-Izraeliti għax raw bniedem li kien għaref. Kemm għandna aktar aħna, il-Kristjani, nitwerru mill-ġudizzju talla għax il-mulej u għaref. X'naħsbu li aħna li ngħixu kif ifettlinna mingħajr l-ebda biża'? Ejja noqogħdu attenti għax kif qalinna dan ir-raġel ma kellux għalfejn jgħidu li taħ iċ-ċans il-biża kbira xi ħaġa li ma trid il-ħadd jesperjenza waqt il-ġudizzju li tkun taf li sejr l-infern. Alla hu l-imħallef ġust. U fi Ġwanni 5 vers 22 għandna ċertezza ta' dan. Għax il-missier qed naqra biex ma ngħidilkomx morru hemm għalħabba l-ħin. Ma jagħmel ħaq minn ħadd imma ħalla f'idejn liben biex jagħmel ħaq kollu hu. Sissa rajna żewġ fatturi, l-erf ta' Salamun u rajna wkoll illi kien imħallef ġust. Imma naraw ukoll illi l-iskrittura turina li Salamun kien sultan għajdu li trid li kien iġib il-paċi. Kien iġib il-paċi fil-pajjiż. Jekk intom taqraw ħadd pjaċir ħafna naqra slaten. Taraw li kien hemm sultan partikolari li kien iħobb il-missieru David u qal, yes, għandna sultan għal-ibnu li għaref. U tant ħappjaċir bih illi għamlu padd bejnietom. Nista' naqralkom imma ħabba l-ħin biss minix qiegħda naqralkom l-iskritturi kollha. Ħanurikom fejn jindikanna li Salamun ġab il-paċi. L-ewwel slaten 5 vers 26. U l-mulej kien tal Salamun erf bħalma kienu għedu u kien hemm il-paċi. Il-paċi bejn Hiram li kien is-sultan liħor da li qed ngħidilkom t'Iżrael u Salamun. U daw għamlu patt bejnietom. Tafu xi ġifieri meta jagħmlu patt bejnietom saltna ma saltna? Ġieli rajtuh l-Aladin meta jiġibilhom iġibu ħafna rigali jagħtuhom lir-re u li ieħor jagħtih lura il-patt ta' bejnietkom. F'min ifakkarkom il-patt? Falla li jagħmel patt mal-poplu tiegħu għax ġab il-paċi. U naraw diversi skritturi fejn juruna li Ġesu ġie fid-dinja u ġab islim. Efesin 2, tidu tmorru hemmhekk, vers 17. Ġesu ġab islim. Imbagħad ġie ħabbar islim. Slim lilkom li kontu fil-bot dejjem l-istess tema li ma konniex nafuh. U slim lil dawk li kienu fil-qrib. Mela llum qed inkellimkom fuq iż-żewġ kategoriji ta' nies. Dawk li ma jafuhx
U dawk li għafuħ, ġab il-paċi u slim il-mulej li t-tnejn li huma, iż-żewġ kategoriji, u għanna l-iskrittura prova, permezz tiegħu it-tnejn li aħna, min jafu ma jafux, għanna bi spirtu wieħed it-tħul għalant il-missier, għalek ma għadniex aktar barranin u frustiera, immintom ċittadini fl-imkien mal-qaddisin u nies tad-dar tal-Alla, vers 20, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-apostli u tal-profeti fej Kristu huwa il-ġebla tax-xewka. F'min tfakkarkom il-kelma ġebla? Meta tibni l-ġebla fuq oħra, fuq oħra, fuq oħra? Salamun ġbena it-tempju. U xemp ieħor huwa li għamel 7 snin jibni t-tempju tal-Alla il-mulej rrit illi waħda mill-barkiet li kollu Salamun għax kien bin David, għax intom tafu li l-barkiet ikunu għal ġenerazzjonijiet sħaħ, kien li hu jibni t-tempju. Min bena t-tempju? Min bena t-tempju? Spirituali. Mela Salamun bena tempju naturali u Ġesu bena tempju spirituali li meta Ġesu kien ikellem lil poplu u kien jgħidilhom jien nibnih fi 3 ijiem daħqu bih u ma femoħx. U naraw f'Efesin 2 vers 20 li hu Ġesu mela l-ewwel ħantikom l-ewwel Slaten 6:14 fejn għandna u Salamun bena tempju u temmu. Spiċċaħ da ġifiri, bdieħ u spiċċaħ. U f'Efesin 2, qed naqilbu mill-Antik Testament tal-Ġdid Testament, ara kemm hu sabiħ li tagħmel comparative study u min jgħidlek li l-Antik Testament dak huwa issa mhux għal żmienna u insieħu da ma jaf x'inhu jgħid. F'Efesin San Pawl 2 vers 20 jgħidilna u il-mulej bena t-tempju mibnija fuq is-sissin tal-apostli u tal-profeti fejn Kristu l-ġebla tax-xewka u fi vers 16 jgħidlek ukoll Efesin 4 fih il-ġisem kollu, aħna il-ġisem kollu l-poplu tal-Alla, isib ir-rabta u l-għaqda tiegħu permezz tal-ekiesi kollha li jservuh skont il-ħidma ta' kull waħda minnhom biex jikber fih innifsu u jinbena fl-imħabba. Qegħdin tifhmuha di jew jien biss qed nifhimha. Ftakru li l-mulej għalinna dan il-klim mhux biss meta kien u Ġesu fid-dinja, meta kellimna fuq it-tempju, imma kemm il-mħabbar saħansitra mill-ktieb ta' Iżajija. Fejn Iżajija li tkellem ħafna fuq Kristu fuq kien qal anke fuq il-passjoni tiegħu kollha, għandna fuq Iżajija 28 vers 16 jgħidilna hekk. Għalhekk dan jgħid sid il-mulej, jien inqiegħed fis-sod ġebla f'Sion, ġebla mażula u prezzjuża, ġebla tax-xewka. Mamma mia, brividi għandi ngħidha, grazzi mulej, imsejħa sewwa u min jemmen fiha ma jitħarrekx. Għalhekk huwa s-sur għax is-sur ma jitħarrekx. Għax jekk aħna nemnu falla li qiegħed magħna kontinwament ma jistax ikollna iżjed dubju minn issa l qudiem u għalhekk il-mulej jridna mmorru f'livell aktar qoli fil-Knisja tiegħu biex ma nibqgħux iżjed bħal dawk li ma jafuhx li għalkemm fil-ħina tiegħu jidrilhom xorta u jurihom xorta, imma ma jridniex nibqgħu vavi, imma jridna jkollna dik iċ-ċertezza li qed jgħidilna li dawk kollha li jemmnu fiġ-ġebla tax-xewka f'Ġesu Kristu min jemmen fih ma jitħarrekx mela jiġrilek x'jiġrilek fil-ħajja tiegħek, ħażin tajjeb u x'inhu, inti tibqa' soda. Anke fil-persekuzzjoni tibqa' soda. Morru Efesin jekk tridu 2 vers 22 għax hija relevanti għajdinna bih bil-mulej, il-bini kollu jintrabat sewwa jitla f'tempju qaddis, mela mhux it-tempju tal-ġebel li għamel Salamun, tempju qaddis fil-mulej. U vers 22, fih intom ukoll fl-ispirtu tinbnew fl-imkien f'dar fejn jammar Alla. Wow, xi ġmiel! Jien biss qed noħu pjaċir din it-tagħlim għax jien iġġennint jienu naqra u nistudja naturali dak li tani l-mulej f'qalbi. Iva Salamun kien għaref. Kien bħal Kristu f'ċerti affarijiet għaliex ġab islim. Kellu erf profond, bena t-tempju,
Kien hemm ħaġa oħra wkoll li kienet bħal mulej, kien sultan ta' Iżrael. Min kien is-sultan tal-Lut? Ġesu, li l-kelma Alla turina ċar f'Mattew 27, vers 37, li anka l-edewa ta' Ġesu stess jixħduh da li Ġesu kien sultan tal-Lut għax kitbulu fuq rasu waqt li kien imsallab. Arfuħ li kien is-sultan tal-Lut, għalla volja minn għalihom għamluha bċajta, imma ma kienet ċajta xejn. Għax kien veru ir-re tar-rejiet u mhux tal-Lut biss tal-poplu tiegħu, imma ta' kull min jemmen fih. U l-aħħar biċċa li hija paragun ma' dak li huwa ta' Salamun huwa li Salamun kien ġej minn nisel ta' David, kien ibnu. Kristu minn fejn ġej? Minn nisel ta' David. U Ġesu kien minn nisel ta' David minħabba li kien imbierek fil-barkiet. Iżda. Hawnhekk issa ġejja. L-iżda. Għalhekk ma rridux nibbażaw fuq il-bniedem l-aħwa. Imma rridu nibbażaw biss fuq Alla xu biss il-perfett. Salamun beda tajjeb. Et naraw xebħ kbir ma' Kristu. Imma xiġralu kellu weakness. In-nisa. Il-mulej Alla għallu għafżaħ. Għax il-mulej tana li jara kollox. Ħanamel ftit ħin ieħor, ftit minuti oħra. Please, tuni ċans. Ftit ħin ieħor. Il-mulej li jara kollox. Wissieħ, għax il-mulej jekk għandu relazzjoni miegħek wissik. U għallu hekk. Dawk il-ġnus li l-mulej li l-Izrael għalilhom. U la intom m'għandkom tersqu lejhom. U lan qasuma m'għandhom jersqu lejkom għaliex inkella żgur li qalbkom idawru ilkom wara l-attakom. Il-mulej jafżana. Għodu attenti milli tagħmluha ma' nies li ma jafunix. Għaliex ċara huma jdawru lilkom. Mhux aħna ndawru lilna. U hawnhekk jurina l-iskrittura li Salamun fl-ewwel Slaten 11 jekk tridu aqrawha waħedkom mill-ewwel vers ar-raba' versu mis-26 sa 43 jurina kemm Salamun żvija l-aħwa. Għaliex, għax tant kien iħobb in-nisa li beda jmuru jiżżewweġ nisa. Mit-tribujiet lil mulej fżaħ biex ma jmurx. Il-min? Mela martu lil bint il-Farun. Kellu nisa minn Moab. Kellu nisa minn Ammon. Kellu nisa minn Edom. Kellu nisa minn Sidon u kellu nisa minn Fest Hittin. U tant kellu nisa li dawn stess kif kien qallu Ġesu dawrulu qalb u Salamun f'idolatrija ma baqax bħal qalb missieru David u x'ġara. Il-mulej kellu għażla. Isimgħuha di l-aħwa. Delwaqt nispiċċa. Il-mulej kellu għażla. Mux ikkonfondax, il-mulej qatt ma jikkonfondi. Imma ġibej ħaltejn. Fuq naħar iżomm il-weda tiegħu. Li għandu l-barkit ta' David. U fuq in-naħa l-mulej qal, daw kollha li jżommu l-liġijiet u d-digriti tiegħi għandhom il-barkit, mhux l-oħrajn. U x'ħajamel b'Salamun? Meta żvija li huma bdeħx. X'iddeċida l-mulej? Il-mulej fil-ħnina tiegħu iddeċida li jżommlu s-saltna lil Salamun. Imma fġieħ David, aqrawha l-iskrittura x'm'għandix ċans għax kieku naqralkom għandi l-iskritturi kollha qudiemi. B'rispett ta' missieru David ħallilu saltna. Imma s-saltnit kollha l-oħrajn ta' Iżrael ħadhomlu ħaddieħor. Min ħadhomlu? Persuna li kellu l-mulej fil-qalb tiegħu. Persuna li ma kien ħadd. Kien biss il-qaddej ta' Salamun. Jismu Ġerebom. Ma jafu ħadd dal-bniedem tistgħu taqraw l-iskrittura mill-ewwel Slaten 11, 28 fejn turina li dan Ġerebom għaliex qed inkellimkom fuqu. Għaliex inti li qiegħda hawnhekk bħalissa u li forsi qed tajt jiena minn xejn u jien minn ħadd. U jiena ftitilu fil-bidu tal-kelma tilkom li Alla, jekk inti tpoġġi l-fiduċja fih u ma tibqax issaqsi iżjed fejnu, jollik f'livelli laqqas biss timmaġina, dan Ġerebom kien biss is-seftur ta' Salamun. Seftur bil-fardal, għaddej.
U meta l-mulejra li jara kollox għax dik hija l-kelma tal-lum. Li dan Ġerebum kien raġel ta' ħila kbira, jirsisti f'xogħlu imma l-aktar ħaġa mill-underline kien iħobb il-mulej, x'għamel? Taf x'batlu? Batlu profezija, batlu profeta. Taħsbu li Alla ma jistax jagħmel xi ħaġa straordinarja biex jollik il-fuq, narawha. Mela fl-ewwel Slaten 11:29 nkompli sa vers 31 minn is-sena naqra ma se ngħidilkom. Da Ġerebum ħareġ minn Ġerusalem darba minnhom u ltaqa' fit-triq ma' profeta kien jismu Aħija. Ma toffillu met niddilkom kliem naqra bsin. Profeta Aħija u dan il-profeta Aħija qabad kellu mantar, batu l-mulej. Kellu mantar ġdid u taf x'għamel? Qasmu 12 il-biċċa. Il-mantar li kellu dal-profeta Aħija qasmu fit-12 il-biċċa l-aħwa. Taf għalfejn qasmu fit-12 il-biċċa biex jurih il-Ġerebum dak li l-mulej kellu għalih. U ipprofetizzalu li l-mulej kellu għalih 12 il-tribu ta' Iżrael. Waħda biss il-Salamun. U l-waħda kif għattilkom, zammilu biss bidritt għax rid iżamm il-kelma. Ara kemm Alla huwa ta' kelma. Jiena missieri fid-dinja naturali, meta kien jaħdem fix-xogħol tal-business tiegħu, kienu jafu ħafna nies. U ġieli nkun miexja x'imkien, u jarfuni mix-xeb, nixbu ħafna bil-wiċċi, u jgħidu li inti mhux it-tifla ta' ġewwi. Ejja, u ġieli joffru li drinks. U ġieli joffru li biex immur nikol magħhom. U ġieli jagħtuni xi ħaġa mill-ħanut tagħhom għax kien ibeħ fil-ħwienet. Fimtni missieri. U affarijiet għax għandhom memorji sbieħ ħafna tal-mod kif kien jimxi magħhom għax kien soċjevoli ħafna ħelu man-nies. Sewwa u b'rispett tiegħu nigwadanja jien. Anka llum dik kien wieħed qalli mur għajdlu jien tal-insomma tali. U xi mort ngħid il-missieri għaddu qalli da żgur li niftakru għal skemm konna ħbieb. Mill-istess ħaġa. Il-Miss Alla li rappreżenta missier twajjeb, x'għamel l-istess. Ma Salamun taħ il-grazzja biex jibqa' sal-aħħar 100 sultan Salamun. Minkejja kollox 100 sultan għax żamm il-kelma l-mulej. Però sfortunatament 100 idolatru. U hemmhekk il-kelma tal-Alla tafżana. Il-kastik, morru raw l-ewwel Slaten, il-kastik tal-idolatrija. Jiena ma ħan niġġudika xejn ħadd. M'hemm indikazzjonijiet fil-kelma tal-Alla li juruna li dan l-għaref Salamun lanqas biss salva. Għax minkejja li kellu x-xeb fil-karattru tiegħu ta' re tajjeb, aħna mhux bemilna nsalvaw. Insalvaw bi grazzja tal-Alla u l-mulej jgħidilna li tibqa' sal-aħħar guys. U għalhekk qiegħda hawnhekk illum biex ngħidilkom ħaniġi għall-konklużjoni. Biex ngħidilkom l-aħwa. Let us run the race and finish it. Ejja nibnu t-tempju bħal Salamun u l-estuħ. Imma mhux bħal Salamun namlu. Għax aħna l-ideal tagħna mhuwiex il-bniedem, imma l-ideal tagħna huwa dak li ħalaqna li huwa twajjeb, li huwa ħanin, li Alla li ġabilna slim u l-paċi, li huwa dak li bniena tempju spiritwali biex għalina li nemnu fih nistgħu namru miegħu għal dejjem huwa Alla għaref għax m'hemm l-ebda bniedem li huwa għaref jekk mhux taħ dak l-erf il-mulej huwa imħallef ġust u għalhekk jekk tiġi int qudiemu llum fil-kuxjenza tiegħek x'temmen li ħajajdlek jien nara ħajtek kont miegħek kontinwament u tajtek chances kemm trid. Ħadthom evanġelizzajt ismi, għamilt dmirek, idħol. Jew se jgħidlek jien Alla li nara kollox. Rajt il-ħażen ti qalbek. Rajt dak li għamilt li ma ġobnix. Rajt l-orgolju tiegħek u n-nuqqas tandima tiegħek. Rajt li jint ma għamilx dmir tiegħek li jien għatlek biex għandek tagħmel lix-xandar ismi u tmur tgħinhom il dawk in-nies li huma oppressati bid-dwejjaq tagħhom u tgħidilhom Alla ħaj, Alla jeżisti, il-mulej jħobbok, taqtax qalbek minnu
minnu ma jkollokx dubju fih għax huwa reali, huwa dejjem iżomm mal-weda u tant iżomm il-wedit tiegħu li anke meta l-bniedem jiżbalja minħabba kemm tu jżomma xorta l-weda u jtik il-barkiet xorta minħabba l-kelma tiegħu. Wow! Xalla dan, veru sur, veru ma jitħarrekx, veru fortizza tagħna. U llum qed nistidinkom issa mbagħad tkompli darba oħra. Ħadd kwarta daqsxejn iżjed fuq il-ħin, skużawni, imma kont entużjasta biex naddilkom il-balk ta' din il-kelma u xtaqt naddilkom ħafna, però ma importax biex insaqsikom domanda l-aħwa. Id-domanda li nixtieq insaqsikom illum hija din. Jekk intom illum verament il-ħajja tagħkom tkun fit-tmiem. Ma tistax tgħid, tista' tkun tiegħi, ma nistgħux ngħidu. Għandek il-kuraġġ li tmur quddiem Alla konvint li inti salvat għaliex imxejt mal-ġebla tax-xewka. Konvint għax imxejt mal-kmandamenti tiegħu, mal-liġijiet tiegħu, mad-digriti tiegħu, meta l-mulej dejjem jgħidilna u Ġesu għalilna imxu fl-imħabba. Ħobbu l-proxmu tagħkom kif ħabbejtkom jien. Konvinti li aħna nemnu li hu Alla sidna, li nemnu li Ġesu huwa bin Alla l-ħaj, li nemnu li salvati biss bil-grazzja tiegħu u apparti mbagħad ovvjament irridu nimitaw fl-emil biex nikkonfermaw dak li aħna nemnu. Int konvinta? Jekk inti konvint tajjeb, imma jekk inti m'intix, għax fil-fond net qalbek inti qed tarellu biħnina dak ir-raġel li kien qiegħed qudiemu għall-ġudizzju biex tindem illum mit-paċ-piċ, biex tindem inti minn nuqqas ta' mħabba, mis-serq, mix-xorb, mid-drogi, minn dak kollu li l-mulej ma jridx. Minn nisa, mill-irġiel, mis-sess barra miż-żwieġ, illum għandek iċ-ċans. Għax il-mulej fil-ħnina tiegħu rajna kemm hu ħanin il-mulej tajt ħafna drabi il-kelma li hu ħanin jtik iċ-ċans. U l-mulej l-lum irrid imissek biex jollik f'livell iktar oli, biex ma tibqax iżjed taħseb li Alla nsik. Dak huwa livell tal-kindergarten. Dak huwa livell li l-mulej tnikkitlu qalbu. Inti x'tixtieq tmur quddiem Alla u taraħ jibki tal-li nikkittu għax l-Ispirtu tal-Alla jiġi mnikket. Jew kellha jaraħ jifraħ għax inti segwejt il-kelma tiegħu. Il-mulej llum qed itina dan iċ-ċans. U se nitlobkom kollha kemm intkom li tqumu bil-wieqfa. Il-mulej jara l-qalb ma nista' niġġudika l-ħadd. U nitlobkom biex tagħmlu li ħafif ħafna rqiqa. Dik id-diska li għattilkom I express my love. Għax nixtieq illi illum mod partikolari din il-Knisja ta' Kristu li tissejjaħ River of Love. Namlu espressjoni veru ta' mħabba, I express my love for you jisimha din. Biex nuruħ kemm veru napprezzaw kemm hu ħaj, kemm napprezzaw kemm hu leali, kemm napprezzaw li jiġru warajna, kemm napprezzaw li meta ma konniex nafuh għarrafna permezz ta' xi ħadd, kemm napprezzaw li llum li suppost nafuh għarrafna minnu bil-kelma tiegħu. U nagħmlu indima ġenerali, ħa nagħmel indima ġenerali, kulħadd jaf il-qalb tiegħu x'inhi. Kulħadd. U dawk l-oħrajn li forsi ġew hawnhekk għall-ewwel darba naf li kellna wieħed għall-persun x'inhuha? Naf li kellna wieħed minn ġie hawnhekk għall-ewwel darba li jixtieq jagħti ħajtu l-mulej il-kelma tal-Alla tgħidilna li dawk kollha li jiddikjaraw il-Ġesu bħala bin Alla l-ħaj tagħhom hija salvazzjoni u għalhekk nitolbu miegħek. Se nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-YouTube viewers li għadu bil-paċenzja kollha jisimgħu din il-kelma ħajja għaż-żmien tal-lum, anke jekk kellimt mill-Antik Testament ukoll. U nsellmilkom minn hawnhekk u nirringrazzja anke lilkom li qegħdin tismawni hawnhekk fil-waqt li nistidinkom biex tagħmlu din l-indiema verament mill